Ir-Rabat, ħanaraw x'qed jagħmel ir-Rabat. Jurgen fidejk. Bonġu li telespettaturi kollha ta' TVAM u anka ta' TVM u llum jiena ġejt propju hawnhekk fir-Rabat u jgħat fis-salott ta' Sejja ħanajda jiena. Għajdilhom inti mela Pawl. Għajdu Le, inti għajdilhom. The old strong man. Strong man u anka broken bones jgħidulek. Broken bones, eħax. Dawk huma l-qamojiet tiegħek. Għandi minn kollox. Isma' mela ħanibdew minn hawnhekk għalfejn jgħidulek broken bones, Pawl. Broken bones jiena ħriġta għax jiena għandi kun għadenġer, fimni, u l-għagġajt il-Libja, għagġajtaw. Il-Libja kent għagġajt u għajna b'karozza u kelli l-kikel tadra li għamilna l-ġips. U għawnek waqajt solaro li 6 snin ilu kelli 69. U għandi ħadidġa dari, kisser 14 il-kostilli u 13 il-kont frasi. Allura jiena ħarġta billi għandi żmien jgħidu li the strong old men. The old strong men u najdik li għatlek. Broken bones. Tal-broken bones. Għandi għawnek kent waqajt. Għandi da u għajtu kollu. Imma ħanajlek, issa tajli da kollu ma xorta wahda u jħed mill-aktar irġiel b'saħħithom ta' Malta inti. Li tajba, li l-oħrajn kważi waqfu kollha 55 u 50 u jina 75 għadni għaddej. U għadek għaddej. Għalek the old strong man. Tant kemm għadek għaddej li iktar tard ħankunat narawk ukoll tagħmel daqsxejn. Ejwa ħafna. Però fih ma nagħmilx ħafna. Bħala daqqit fuq hija x nittrejni ħafna sit-ups. Jiena kont nagħmel 600 sit-ups. Il-ħanina 600. Kont nagħmel 200. Jiena wara 10 najja. Però crunching. Mhux toqgħod tiela u nieżel fuq it-tavruna noqgħod crunching hekk. Allura inti qed toqros daqek 1, 2 u ma 200 nagħmel 10 seconds 1, 2, 3, 4, 5 tibda tara l-istilet. Sewa. Allura niflaħ daqqa. Imma bħala peace billi għandi l-ħaddiġġa dari, deadlift kont nagħmel 300 kilos. Illum il-ġurnata nipprova pereżempju miegħek ħan nagħmel 100 kilo biex ma nissugrax ħafna. Mhux hekk, ara dan issa aktar tard nipprovaw u naħseb li ħanarawk ukoll taqla xi ħaġa xa jagħmlu. Ħanagħmel injama bil-ħadida fuq l-istonku tiegħi u naqla tliet daqqiet ta' mazza. Oh no, ħanaraw x'inhu ġej. Għamlu l-kantun għax kieku nistgħu kantun fuq rasi nkissru. Mhux hekk. Fuq l-istonku tiegħi. Eżatt, dawn ħankun qed nitkellmu dwarhom ta' x'an kanna ritratti x'nurhom lit-telespettaturi. Intervistan inkun barra. Mhux hekk. Eżatt. Tisma' ma jiena smajt ukoll li għandek laqam ieħor inti meta tmur tagħmel xi xew jkun hemm min-nisa. Ejja. Imma dik dik għax joqgħdu jaqbdu miegħi għax għandek 75. Allura meta jkun hemm xi xew u nabbu xi tfajliet fuq il-karozza nidilhom the old lover men. Saħej. Isma' Pawl, allura inti minn dejjem kont sportiv. Jiena li sportiv minn 16 sena. Jiena pereżempju qed noqgħod hawnhekk dal-post jiena kienet toqgħod il-mara tiegħi. Aw kif toħroġ hawn barra u jien kont noqgħod fi sqaq ieħor. Issa ta' sqaq ieħor dar konna benija u ġejt noqgħod hawnhekk xajd id-dar hawnhekk u ġejt noqgħod hawnhekk. Ġifieri inti ta' 16 sena bdejt titrenja u dejjem bqajt dejjem bqajt nitrenja u dejjem kont nagħmel il-roti tal-konkos fis-sqaq dejjem nikkummedja kulħadd dejjem jgħid miegħi. Dispiċi wieħed għandi li dawk ir-roti tal-konkos m'għadhomx għandi. Għax kieku tista' tgħid il-ħajja tiegħek u turihom, tifhem? Kont nagħmel minn tal-konkos. Kont nagħmilhom il-Fede ġa fihom biex accident għax indejjem kont naħseb għal x'jista' jiġri. Allura kont nagħmel x-xibka bħanda jisaw kaxxi biex tinqasam xi rota minnhom tibqa' mdendla ma twaġġanix. Fil-fatt meta kont il-Libja, il-manager tal-Libja tgħix kemm kien faħħani fil-ġim il-wires li tarfaħ tal-multi-ġim kont nagħmilhom wire extra biex kien qata wire issib liħor. Mhux hekk, eżatt, tisma' li tissemmini l-Libja inti għamil żmien twil taħdem fuq ir-rik taż-żejt. 13 rik taż-żejt. Kemm? 13 sena. 13 sena. Fuq l-offshore, fuq il-baħar u fid-desert, tifhem? Kif kienu dawk iż-żminijiet, Paul? Fehmni kienu ġranet sbieħ ħafna meta niftakar pereżempju u li kien hemm naqa' l-familja u għax kont nagħmel ħames ġimgħat hemm u tiskanta tam. Konna mmorru nċemplu aħna d-desert għandna sija li hemm karozza u sija law. Kif id-desert? Bid-desert kien ikun hemm il-villaġġi jgħidulhom u tista' tmur ċempel għal Malta. Allora konna nagħmlu sija li hemm u sija law. Mela aħna ma naqbdux li Malta viċin u mbagħad l-Amerika u l-oħrajn jaqbdu. Tispiċini. U t-tfal meta kont inkellimhom kienu jbikkuni tgħidli għala. Għax kif nkellимhom, hello pereżempju, orrej papa kellimni ħadd kelmek il-mami. Hekk kienu jagħmlu li. Ħaspiġi biex nitkellem. Diffiċli u li tkun tgħix il-bot mill-familja. Jibsa. U l-aktar li diffiċli meta konna nsuqu fid-desert
u tagħmel xi ġurnata jew jumejn mitluf. Biex l-ewwel darba jiġi gibli jew hekk u ma tarax, tifhem, hemmhekk ilħaqna mxejna. Tara muntanja ta' ramel. Jumejn wara tmur ma ssibix hemm. Allura faċli ħafna biex titla' fit-triq. Gibli. U l-windscreen hemmhekk ilħaqna soqna noħorġu rasna barra jew titla' l-windscreen għax tkun kollha ttikkjata bil-ramel. Żgur, żgur. Hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin u hemm il-firda, l-iklar il-firda. Eżatt. Il-firda. Inti the strongest person biex imbagħad ovvjament daw l-affarijiet. Dan bdejthom emozjonali. Dan ta' strongman bdejna jom ta' 44 sena tqajt ma' Tony. Ekku, għax intom kontu jiskom dejjem żewġ persuni. Li jem tajjeb tajna miħa maqdar il-ħadd. Imma kienaw la il-mennu kienaw falson, ġew falson, dak kienu joqogħdu jimpikaw ma' xulxin. Minnu laqwa u minnu hekk ifhimni. Jiena u Tony li Tony għandu 33. All right, illu mandi 75 u jagħmel mod u jien nagħmel u ġunjajna xulxin. Ma qogħdux nimpikaw ma' xulxin. Isma' semmi li daqsxejn hekk daw dal-isport estrem li għamiltax pereżempju inti kont tiġbed Bowser. Il-Bowser ġbittu bidejja. Li għandi dispjaċi l-Malta, meta ġbitt l-Malta bisnini. Aeroplan. Aeroplan bisnini. Ġifieri inti ġbitt aeroplan bisnini. Bisnini, pero m'għandix xnuwi dik il-biża. U ma nisrawni, ħafna minn nisrawni. Għax l-istorja kienet, jiġbit l-aeroplan. U l-aeroplan nafaħlu t-tajjeb sajjeb, pero ma satax idewwhom ħafna għax jagħmel ħsara roti. Allura għalli kull m'għandek inti 15 minutes. Kif ġbittu mhux ġbittu x-xidinja ta' forsi minn hawn sim. Għaxar piedi. Li tmexxi aeroplan taf xint. Il-burro ta' jimxi ġiġbir u kol bizzejed, għax wara jistużjaw 15 il-piet li ġbittu jiti għalaw il-xeda. Kif enu ma snienek orrajti, għemmek għadhom. U ximmu tatlu biex narġa nixbdu nieħu video għalli għam veru, sorry, għalli ħajkolli nieħdu, għallax ma nistax nħalli t-tajs minn fuq. Mux hekk. Għandi xnuwi, tal-linja għandi xnuwi, trakk għandi xnuwi, kollox għandi l-videos. Ġbittu kol karozza budnejk u inti. Budnej għan ġbet karozza. Bxari nġbet karozza b'6 minn nies u bon nġbet karozza bija kemm trid. L-aħħar jew minn xow kienu xi 15 ġal karozza u anke tfal tefa' fuq il-kirja. Dik saħħa speċjali għax tagħmel il-ċingamon u tiġbed lura dik tagħmel ħafna saħħa. Mhux hekk, mhux hekk. Isma' wara mbagħad kif tħossok wara li tagħmel dawn ma tħoss xejn jiġifieri inti. Fil-fatt hawnhekk kiena billi nagħmel 606 b'saw tista' tili bil-pont kemm trid ma nħossux. Għax b'saħħtu. Dejjem nagħmel hekk biex inti tippressa saqek il-barra u ma nħossi. Isma' importanti li ngħidu li daw għax inti professjonali fuq daw l-affarijiet jiġifieri ma jistgħux in-nies jagħmluhom. Ngħidlek, jien kont nibda b'50 mbagħad 100 sa ġiet nagħmel 600. Issa billi kont waġġajt mhux qed nissoga qed nagħmel forsi 250-300 ma nagħmilx iżjed. Mhux hekk, eżatt. Dawk affarijiet li imma daqqiet ma nħossomx ta' rasi, per eżempju, ma nħossix aqqas. Ta' rasi, bil-kem ma nedlek xlib helmet kitti daqqa ġal-helmet nħoss aktar. Sewa. Għaxina namelt xugar ma nirwieħ u namlu kawwara jidu l tont bħal dawn li tabar li u di għalfa fuq rasom. Allura daqqa noħoda fit-tarf ta' rasi, ma noħodixaw. Allura dak namel għalik biex id-daqqa xina t-daqqa ma il-ġebla ma tmisfu għaw għaxaw għanna l-moħ. Mux għed, t-tuħoda fuqaw u l-ċaruta tinżel isu pulsiru u ma tmissu li xax kit mislaka u għazinu. Eżat. Isma Pawl, inti nannu ta' 7 għandek 3 tfal. 7 napetijat u 3 tfal iħan. Hemm xi ħadd minnhom jew li ħareġek uħobda l-isport estrem bħalek. Dan il-gynecologist. It-tifel tiegħek. Tabib. Għamel ħabta jitrejna l-karat. it-tifel sportiv ħafna għadu sal-imma mu jimxi, imma billi baqa jistudja biex jilħaq li laħaq kellu jitlaq il-karat, kważi kien wasal black belt dak. U għandu t-tifel tiegħu qiegħed jgħalmu wkoll il-karat, it-tifel jgħalmu pjanu, aħna razza ta' sportiva ħafna t-tfal tiegħi, pereżempju it-tfal kważi kollha marru tal-scouts, it-tifel. U jiena il-pipe u dejjem it-timur mal-scouts biex ndoq il-bugel qatt ma mort. Għatma rċilek. Għatma mort. Isma l-bugel forsi ma doqqajtu xemma vintajt ħaġa oħra. Il-bugel mara. Issa narawh dak, issa narawh ta' mena ftit momenti oħra. Isma Paul, ħajkonna naddu linja fl-studios, imma meta niġu lura mbagħad issa ħammuru fil-ġim tiegħek. Ħanippruvaw nagħmlu daqsxejn weights jiena u inti ħanaraw minnu l-iktar b'saħħtu fil-fatarejna minn taħt bil-flok tal-ġim ġejt. Kieku kont taf minnu l-aktar b'saħħtu sabbja. Nistak ġejt 6 snin ilu, mhux issa. Issa mhux ħanabbuża. Xorta dak iktar b'saħħtek minni. Żgur mhux forsi. U taf xi ukoll noqogħdu naraw daqsxejn ir-ritratt tiegħek matul iż-żminijiet. Tiegħek pereżempju tiġbed il-karozzi, palma semmejna insomma dan l-isport estrem. Dik għall-bidu jiena kont iffissat li ħin kollu nieħu video. Pereżempju ġbed karozza u ħadd video, ġbed tnejn, ħadd video.
il-ġurnata, Tony iħen kollu jtiħu video, naqbel miegħu għax kull meta ngħidlu għandi bżonn dak ir-ritratt isibuli mill-ewwel. Mhux hekk? Ngħidlek, ta' imma jiena ngħid, għalhekk ma noqgħod nieħu l-video, għamel ċew kisset kantu, għamel ċew ieħor kisset l-istess, dejjem isem jirrepetu l-istess. Imma Tony ħobb jieħu l-video. Imma sabiħ li kollok il-memorju wkoll. Tony għandu l-memorju ta' kollox. Eżatt. Mela, jiena ma' The Old Strongest Men of Malta ser nkun qed narakom minn hawn sija oħra. Ibqgħu hemmhekk. Kollox fidejkom jien.